Tikber il-pressjoni fuq il-kabinet ta' Robert Abela wara l-Gvern sera il-Kunsill Lokali tal-Gargur, pressjoni li deret evidenti fil-mod kif il-Ministri u segretarji parlamentari fl-aħħar sigħat aġixxew malli affaċċjati bid-domandi ta' Net News. Fil-fatt kemm is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul kif ukoll il-Ministru Michael Falzon ħarġu jattakkaw il-mistoqsijiet li għamilna meta tlabna l-pożizzjoni tagħhom rigward il-mossa antidemokratika li għamel il-Labor fil-Gargur. Andy Ellul jinħeba wara li Sanna sentku tal-Partit Laburista u l-Partit Laburista 38% ġab demokrazija. Dak huwa il-mekkaniżmu li joħroġ mill-liġi. Dan fil-waqt li Michael Falzon prova jagħtina lezzjoni ta' x'inhi demokrazija. Id-demokrazija hija rieda tal-maġġoranza. Iżda xorta ddefenda din il-mossa antidemokratika li saret fil-Gargur kontra r-rieda tar-residenti. Intant ma' Net News Andy Ellul irrepeta t-teddida li għamel Alex Aġus Saliba fil-konferenza tal-Labor illi jaf ikun hemm reperkussjonijiet simili f'kunsilli oħrajn. Il-Partit Laburista qed imexxi lokalità illi ma ġabx maġġoranza fiha 38% ġab. Jara jien lokalitajiet oħra il-Partit Nazzjonalista fejn għandu maġġoranza. Pressat fuq din il-kontroversja li ħoloq il-Partit Laburista stess, il-Ministru Michael Falzon mhux biss ma weġibx iżda għażel li attakkana b'mod partiġan. Tista' saqsi kemm trid 62% ġifieri naħseb jiena maġġoranza assoluta. Ekku, anke 40,000 maġġoranza. Però għandu x'jaqsam ministru. Il-Segretarju Parlamentari Andy Ellul minn ħatija wera biċċar li hu kontra li terġa' ssir elezzjoni fil-Gargur. Elezzjoni tiġi fi żmien skont dak li hemm stipulat fil-liġi. Intant waqt li provajna nistaqsu l-Ministru Michael Falzon spiċċajna mwafqa mill-ex ġurnalista Super One Stefan Borċ li huwa preżentatur mal-Midja Laburista. Ma temmix li għandha ssir elezzjoni fil-Gargur, Ministru. Fuq l-elezzjoni ma weġibniex. Ma temmix li għandha ssir elezzjoni fil-Gargur. Għandha ssir elezzjoni. Naħseb li l-kredenzjali tagħkom huma ħżiena mhux biss fid-demokrazija manka fl-edukazzjoni bir-rispett. Ma għandha ssir elezzjoni. Dal-waqt id-dar ċentrali dal-waqt. Fil-Gargur tinsaqs il-Ministru. Ma dal-waqt ħajkollok. Insaqs il-Ministru. Wieġbek sid-darbit. Thank you. Hemm xalfa jirrispondi. Thank you. Matthew Polidano għal Net News.